Iltqajna għal dan ir-rendikont dwar il-COVID. Bħalissa għaddejn bil-strateġija ta' tilqim fejn bħalma qegħdin taraw għaddejna dawk il-gruppi li huma ta' priorità u bqajna għaddejjin bil-tilqim tal-persuni l-iktar li huma vulnerabbli dawk li huma għandhom kundizzjonijiet mediċi li poġġuhom iktar friskju għal komplikazzjonijiet u anke għaddejjin tajjeb bit-tilqim tal-persuni skont l-età. Bħalissa il-fokus tagħna u anka fil-ġimgħat li ġejjin ħajkun fuq dawk il-persuni li għandhom età il fuq minn 60 sena. U l-inviti intbatu lil dawn il-persuni u qegħdin nistennewkom li tirċievu dawn l-inviti ħalli bekk intom ukoll tirċievu dawn l-invitu tiġu għat-tilqim tagħkom. L-ammont ta' tilqim li qiegħed jingħata dejjem qiegħed jiżdied skont l-ammonti ta' dożi li qegħdin jiġu minn barra u infatti sa issa aħna tajna 197,388 dożi ta' dan il-vaccine lil dawn il-persuni. U minn dawn għandna 54,578 persuni li diġà ingħataw żewġ dożi. Allura hemmhekk għandna ammont sostanzjali diġà mill-popolazzjoni tagħna li ħadu żewġ tilqimiet u bekk huma diġà hemmhekk qed jibnu l-immunità biex jekk jiltaqgħu ma' dan il-virus ikunu jistgħu jipproteġu lilhom infushom u wkoll huma ikunu protetti. Bħalma għedna l-strateġija ta' tilqim hija bbażata skont l-etajiet u issa l-inviti ta' dawk il-persuni li għandhom il fuq minn 75 sena ntbagħtu kollha allura jekk baqa' xi ħadd li għadu ma rċivix dan l-invit nitolbukom jekk għandkom il fuq minn 75 sena biex iċċemplulna fuq il-145 ħalli aħna hekk nieħdu d-dettalji u wkoll nibatulkom dan l-invit. Bekk bħalma qegħdin taraw bil-mod il-mod qegħdin nagħlqu gruppi ta' etajiet biex dawn ikunu protetti. X'inhija s-sitwazzjoni bħalissa dwar il-każijiet li qiegħed ikollna? Il-bieraħ għamilna 1,762 tests u minn dawn ħarġu 52 persuna li ġew pożittivi minnhom. Minn dawn kien hemm 10 każijiet li ġew pożittivi permezz tar-rapid testing. U allura t-total ta' każijiet li għandna bħalissa mill-bidu tal-pandemija kien ta' 29,085 cases. Kenna wkoll numru ta' nies li fiqu, infatti fiqu 146, allura total recoveries huwa ta' 27,951. Kenna l-imwiet baqgħu għaddejjin għalissa u għandna total ta' 394 imwiet u allura total ta' każijiet attivi huwa 740. Bħalma qegħdin taraw peress li n-numru ta' każijiet issa nieżel ukoll allura ir-recoveries baqgħu għaddejjin ta' dawk il-persuni li kellna diġà u allura wkoll issa it-total ta' persuni li huwa attivi wkoll issa qiegħed dejjem jonqos. Bħalmedna total ta' każijiet mill-bidu tal-pandemija dan huwa t-total li kien qed ikollna u sa bħalma qegħdin taraw din il-graf bil-mod il-mod qiegħda tmur lejn plato għaliex in-numru ta' każijiet issa qiegħed jonqos. U dan huwa x'ġara minn Lulju l-ewwel fejn kellna dak il-peak ta' 500 cases, però rajna li permezz tal-miżuri li għandna f'posthom u anka tar-rollout tat-tilqim li għaddej tajjeb ħafna hemmhekk aħna qegħdin niżlin l-isfel bħala numru ta' każijiet li qegħdin jiġu identifikati ta' kuljum. Fatti aħna nieħdu is-7-day moving average biex naraw x'inhu għaddej għaliex in-numri jkunu qegħdin ivarjaw minn ġurnata għal ġurnata u t-total ta' 7-day moving average li kellna din l-aħħar ġimgħa kien ta' 68 każ. Xi ħaġa tajba ħafna qegħdin naraw hija li jekk inħarsu lejn dawk il-persuni li qed ikollna bħala każijiet li jiġu pożittivi u nħarsu lejn l-etajiet tagħhom qegħdin naraw li dawk il-persuni li għandhom età il fuq minn 80 sena li issa nafu li dawn u diġà tlaqmu, qegħdin naraw il-numru ta' persuni li qegħdin jiġu infettati dejjem qiegħed jonqos. Nfakkarkom li għad baqalna xi ftit persuni minn din il-grupp li seta ma tlaqqamx ukoll għalhekk aħna nibqgħu noħorġu l-alerts biex persuna jiġi ukoll ħalli nkunu nistgħu nlaqmukom. Bħalma rajna simili ħafna ta' x'qed jiġri fl-Ewropa ukoll il-maġġor parti tal-każijiet li qed ikollna qegħdin ikunu minn dak li nafuh bħala il-varjant li ħareġ l-ewwel darba mill-Ingilterra.
U allura bħalissa għandna numru ta' każijiet li qed jiġu minn dan il-varjant jammontaw għal 76% tal-każi li huma pożittivi. Nfakkarkom li dan huwa varjant li jiġi trasmess iktar. Rajna x'jagħmel dan il-varjant fejn f'daqqa waħda żdiedu ħafna l-każijiet permezz tal-varjant, però nafu wkoll li dan il-varjant ukoll jista' jiġi kontrollat simili ta' ma konna qegħdin nikkontrollaw ukoll tipi ta' coronavirus ta' qabel. U allura permezz ta' miżuri u anke mezzi ta' prevenzjoni stretti naraw li wkoll anke l-varjant kun tista' tikkontrollah. X'inhi s-sitwazzjoni fl-isptarijiet? Bħalissa fl-ITU għandna 14 persuna, fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei għandna 10 persuni, wards oħrajn ta' Mater Dei hemm 44, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex hemm 4 persuni u persuna minn dan qiegħed fl-Intensive Care Unit, Boffa hemm 14 persuna, St. Thomas 13 persuna, Rehab Caring Grek għandna 4 persuni, il-Good Samaritan 8 persuni u Mount Carmel għandna 2 persuni. Għawek ukoll, għawek qed naraw biċ-ċar l-impatt ta' x'qed jiġri bit-tilqim fuq ukoll in-nies li qegħdin jidħlu l-isptar. U ċar ħafna minn din il-figura li qegħdin naraw hawnhekk fejn qegħdin naraw li jkollok in-numru ta' persuni li jidħlu fl-isptar li jkun korrelat ma' dak li jkun qed jiġri fil-komunità. Fejn tara l-każijiet fil-komunità qegħdin jiżdiedu, hemmhekk naraw iż-żieda mbagħad li tkun riflessa wkoll fin-numru ta' każijiet li jkollna fl-isptarijiet tagħna. Però xi ħaġa li tħarġet ċara hija jekk inħarsu lejn l-etajiet tal-persuni li qegħdin jidħlu l-isptar, qegħdin naraw li ma' żmien kif aħna bqajna dejjem bit-tilqim tagħna, rajna li issa l-persuni li huma għandhom età il fuq minn 80 sena li qed ikollhom bżonn jidħlu l-isptar ukoll qegħdin jaqsu. Ġifieri dawn huma xi ħaġa tajba ħafna, xi ħaġa inkoraġġanti u li din tkomplina bil-ħeġġa biex aħna nkomplu nlaqmu iktar persuni speċjalment dawk li għandhom etajiet avanzati. Simili wkoll qegħdin naraw l-istess stampa ta' suċċess ta' tilqim fejn naraw fid-djar tal-anzjani, fejn hawnhekk issa id-djar tal-anzjani raqamna lir-residenti u jekk inħarsu lejn x'kien jiġri qabel ma kellna t-tilqim, naraw li kien qed ikollna numru ta' każijiet li dak iż-żmien l-uniku mezzi ta' kontroll kienu infection control measures, però issa li għandna t-tilqima qegħdin naraw ukoll in-numru ta' każijiet li huma qegħdin jonqsu wkoll. Infatti, din l-aħħar ġimgħa kellna biss 2 każijiet li kienu pożittivi. Fil-komunità x'qed jiġri minn dawk il-każijiet li rnexxinna nagħmlu l-epilinking tagħhom jiġifieri naraw minn fejn setgħu kienu dawn il-każijiet, hemmhekk qegħdin naraw li l-istampa hija simili konna qegħdin naraw qabel fejn il-maġġor parti tal-każijiet qegħdin ikunu minn households. Però nfakkarkom ukoll li jkun hemm każijiet li ma tkunx taf eżatt minn fejn ikunu ġew, ma tkunx tista' tagħmel epilinking meta naħdmu l-każijiet u dawn ifisser li l-virus ikun qiegħed jiċċirkula fil-komunità. U allura importanti ħafna li dawn il-miżuri li hemm fil-seħħ bħalissa rridu nkomplu nsegwu. Għal-medna total ta' każijiet attivi dejjem qiegħed jonqos, allura peress li inti jkollok il-każijiet pożittivi li joħorġu hemmhekk ikun qed jonqos anke r-recoveries jibqgħu għaddejjin u allura t-total ta' każijiet attivi dejjem jonqos. U anke f'Għawdex għandna inqas persuni li huma attivi, infatti għandna bħalissa 32 persuna li għandu residenza tiegħu bħala f'Għawdex. L-etajiet għal-medna l-każijiet li qed ikollna f'etajiet avvanzati qed jonqos u l-maġġor parti tal-każijiet li għandna bħalissa huma f'dawk l-etajiet bejn 25 u 44 sena, però l-maġġor parti kienu bejn 30 u 34 sena li huma l-iktar grupp li qegħdin jiġu affettwati bħalissa. U jekk inqablu mal-ġimgħa ta' qabel qegħdin naraw li kellna nuqqas fil-każijiet kollha fl-etajiet kollha. Fatti l-average age li kellna f'din il-ġimgħa kien ta' 39 sena. L-imwiet baqgħu għaddejjin sakemm inti jkollok persuni ftakru li persuni iktar avvanzati fl-età, speċjalment li dawk li għandhom kundizzjoni diġà mediċi, jekk huma jemirdu bil-COVID ħajkollhom iktar ċans li jkollhom komplikazzjonijiet u infatti l-imwiet hemmhekk baqgħu għaddejjin. U l-maġġor parti tal-każijiet li kellna jekk inħarsu f'Marzu x'ġara rajna li l-maġġor parti kienu bejn età bejn 70 u 74 sena. U kif aħna nibqgħu għaddejjin bit-tilqim ta' dan il-grupp ukoll nibdew naraw li bħalma ġara fl-etajiet li huma ta' età li huma aktar avvanzata hemmhekk ukoll jibda jonqos l-etajiet ta' nies li jmutu. Infatti hawnhekk naraw ċar kif l-età
li tal-average nies li mietu ma' żmien dejjem qiegħda tonqos bħalissa qiegħda ta' 74.7. Fakkarkom li dan huwa grupp li bħalissa għaddejjin bit-tilqim tiegħu wkoll. L-testjar huwa importanti ħafna. Niftakru bħalissa ikun iż-żmien it-temp jinbidel, iż-żmien bħal l-irjaħat komuni li s-soltu jkollna bħalissa ġeneralment jonqsu wkoll. U allura n-nies li għandna barra li huma għandhom is-sintomi qegħdin ikunu inqas u għalhekk qed ikollna inqas testijiet milli qegħdin naraw. Però dejjem infakkarkom li jekk xorta għandna ċirkolazzjoni ta' dan il-virus, allura jekk xi ħadd ikollu sintomi importanti li tiġu tagħmlu t-testijiet. Aħna bqajna għaddejjin li noffru il-PCR tests kemm PCRs u kif ukoll rapid testing kemm minn Malta u kif ukoll bħalma qegħdin taraw minn Għawdex. U importanti ħafna aħna dejjem ħdimna u fukajna strateġiji tagħna fuq il-positivity rate. Din ukoll qiegħda toħroġ issa wkoll mill-ECDC fejn inti importanti ħafna li tkun qed tkejjel dawk it-testijiet li joħorġu pożittivi akkont ta' kemm inti tagħmel testijiet. Malta kienet dejjem minn ta' quddiem billi tagħmel ħafna testijiet. U jekk inħarsu lejn il-positivity rate, ġifieri kemm hemm persuni li ħarġu pożittivi divided bejn it-total ta' każi ta' tests li jsiru ta' kuljum, qegħdin naraw li 7-day moving average ta' PCRs u rapid tests bħalissa qiegħed ta' 3%. L-istess ukoll bir-rapid tests li hawnhekk qed nuru dak ir-rapid tests li jiġu kemm minn dawk li noffru bħala gvern, kemm il-ħab tagħna ta' Boffa u kif ukoll ta' Għawdex u kif ukoll ta' Pembroke. U anke hawnhekk dak il-rapid test li jiġu wkoll mill-privat. U allura qegħdin naraw li testijiet ukoll ta' rapid tests, ir-requests għalihom naqsu wkoll li huwa simili ta' x'qed jiġu wkoll għal PCRs, imma anke li tara l-positivity rate, jiġri kemm l-ammonti jiġu pożittivi minn rapid tests ukoll qiegħed nieżel. Fakkarkom dejjem fil-prevention measures. Dawn jgħoddu kemm għal dak il-COVID li konna nafu kif ukoll għal varjant tal-COVID. Importanti id-distanza minn persuna għall-oħra. Għalhekk il-miżuri li għandna ta' kontrolli ta' numru ta' persuni li jistgħu jkunu ma' xulxin kemm fid-djar kif ukoll fil-public spaces. Importanza wkoll tal-idejn, tal-ħassil tal-idejn, sanitization u anke l-użu tal-maskra. Ħareġ ċar ħafna wkoll kemm ikun hemm impatt fuq il-każijiet meta ikun hekk komunitajiet li jkunu qegħdin jużaw il-maskri. Il-kontrolli wkoll barra lokali importanti li jkunu wkoll dak li qed jiġi minn barra minn Malta. U bħalma rajna aħna dawwarna dawk il-każijiet kollha il-pajjiżi fejn kienu green għal issa amber. Allura kull persuna li ħajjiġi minn barra irrid ikun qed jipprovdi jew PCR tests u dawk il-persuni li ma jirnexxilhomx iġibu PCR test magħhom negattiv, aħna nkunu qegħdin nagħmluhom it-test min-naħa tagħna. U infatti għandna setups kemm fl-ajruport kif ukoll fejn jinżel il-katamaran. Barra minn hekk ukoll fakarkom li hemm dawk il-pajjiżi li huma klassifikati bħala banned li huma red zones u minn dawn il-pajjiżi jistgħu jiġu biss persuni li huma jew ċittadini Maltin jew inkella għandhom valid residency permit jew inkella f'ċirkustanzi fuq case by case basis. U dawn il-persuni li jridu jġibu t-testijiet u anke jkunu jridu joqogħdu f'kwarantina. Mit-testijiet li għamilna fl-aeroport għal dawn din l-aħħar ġimgħa kellna 7 li ħarġu pożittivi. Infatti dawn ġew minn Poland u mill-Bulgarija. Nafu li dawn il-pajjiżi hemmhekk għandhom rata għolja ta' trasmissjoni tal-COVID. Jekk għandek is-sintomi importanti li ċempel il-111 inkella tibbukkja fuq il-covidtest.gov.mt u minn dollonċajna dan is-servizz ta' booking ta' swab test kien hemm 31,889 persuni li bbukkjaw b'dan il-mod. Il-contact tracing app għada importanti ħafna fejn persuni jiddownloadja din l-app u jkun jista' jkun jaf jekk kienx qiegħed kuntatt ma' xi ħadd li huwa pożittiv. Infatti għandna 97,484 persuni li iddownloadjaw l-app fuq il-mobile tagħhom li hija ekwivalenti għal 20.2% tal-population tad-digital age u kien hemm 688 li nataw il-COVID code li kienu pożittivi. Minn dawn kien hemm 426 li daħlu din il-kod u kellna il-fuq minn 2,700 persuni li ċemplulna għaliex huma rċivew l-alert li huma setgħu kienu f'kuntatt. Fakkarkom kemm hija importanti din
contact tracing app, għaliex jista' jkun li persuna li jkun pożittiv forsi ma jkunx ftakar li stajt kuntatt miegħu u b'dan il-mod inti tkun tiġi alerted li stajt kont f'kuntatt u aħna mbagħad nofrulek it-test. Allura f'din il-fażi li qegħdin fiha bħalissa huwa importanti ħafna li kif għaddejjin blit-testjar tal-persuni biex aħna naqbdu dawk il-cases li huma pożittivi, għaddejjin b'diversi miżuri fil-post bħalissa li kienu qegħdin jirriżultaw fin-numru ta' każijiet li dejjem niżlin l-isfel u anka kif għaddejjin bi strateġija ta' tilqim li għaddejja brata tajba ħafna huwa importanti ħafna li kulħadd jibqa' jsegwi dan il-miżuri. Il-kbir għadu ma għaddix, importanti li għat għandna trasmissjoni fil-komunità tagħna, narawx qed jiġri f'pajjiżi oħrajn li huma ġara qrib tagħna fejn għandhom numru ta' każijiet li għadhom qegħdin jinfirxu, qed ikollhom ukoll numru ta' każijiet fl-isptarijiet tagħhom. Aħna sejrin tajjeb bħalissa f'din is-sitwazzjoni huwa importanti li kulħadd jibqa' jsegwi u kulħadd ikun responsabbli. Welcome everyone to the COVID Bulletin in English. We are ongoing with our vaccination program in accordance with the strategy that we had outlined, and during these weeks we are focusing on people who are aged over 60 years of age. In fact, we have been sending the invitations to the people who are aged over 60 years, and it is important for everyone to accept these invitations. We have till now given 197,383 doses, which is a very high amount and is being rolled out in accordance with the number of vaccines that we receive. And from these, we have 54,578 persons who have taken the second dose as well. So these are the people who are already protected within our population. Yesterday, we carried out 1,762 tests, which include both PCR tests and also rapid tests, and from these we had 52 new cases. So the total number of cases since the beginning of the pandemic is 29,085 cases. We had 146 persons who have recovered, so the total number of recoveries is 27,951. From the beginning of the pandemic, unfortunately, we had a number of deaths which amount to 394 deaths. So the active number of cases have now gone down to 740. The moving average for the number of cases we've had over the past week is 68. So as you can see clearly, we have decreased in the number of cases, which is being attributed to the strictness of the mitigation measures that we have in place and also the rolling out of the vaccination program. We know that similarly to other countries, the UK variant is contributing to the majority of the positive cases that we have, whereby 76% of the positive cases are attributed to the UK variant. However, we also are seeing very clearly that the vaccination program is impacting on both the people who are being turned to be positive. In fact, the people who are aged over 80 are decreasing in the positivity, and this is also being reflected in the people who are being admitted to hospital, whereby the people admitted to hospital of the age group over 80 are decreasing as well. And similarly as well, the deaths, whereby the average age of death is decreasing, and right now it is an average of 74.7. We'd like to remind you on the mitigation measures that we have in place. We have a number of legislative measures in place to control the pandemic, which have worked, and it is important that we keep it this way in the numbers, but everyone is responsible to take measures which include safe distancing, washing of hands, sanitization, and also the wearing of the mask. So, very important as we go along throughout this pandemic that everyone heeds to the measures that we have in place, the preventive measures, and all those people who have been receiving their invitation to get vaccinated, accept our invitation so we can protect you. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet, Times of Malta. Mintix tinstema? Hello, can you hear me now? Eva. Hi.
Sorry, good afternoon, Professor Gauci. Mela, I have a number of questions for you. Other countries have announced that the Johnson & Johnson vaccine is due to be shipped around April 19th. Can we expect a similar date of arrival in Malta? My other question is about the exit strategy based on the current restrictions. When will it be published? And perhaps could you give us an indication of what will be prioritized? You mentioned it will be reopened in phases. Will perhaps be schools the first to open? Any insight would be appreciated. I would also like to ask when a ban on flights to the United Kingdom will be lifted and what travel conditions will be imposed. And finally, could you clarify whether those officers who have been given power to enforce the newest batch of restrictions, namely LISA officers, Transport Malta, officers from the Malta Tourism Authority, and environmental health officers, and the AFM, can enter people's homes to make sure that the measures are being respected on the basis of a report? Thank you. Grazie ħafna tal-mistoqsijiet tiegħek. Bħalma konna semmejna il-vaccine li ħarġet il-kumpanija Johnson & Johnson li hija il-Janssen vaccine, din ingħatat ukoll il-marketing authorization biex dan il-vaccine tkun tista' titpoġġa wkoll fuq is-suq tibda titqassam. U din hija parti wkoll mill-Advanced Purchase Agreement li sar mal-Unjoni Ewropea, Malta wkoll għandha agreement b'din il-vaccine u qegħdin nistennew biex naraw meta tkun ħadd tiġi din il-vaccine kif tasal iżgħat din tkun qiegħda parti mir-rollout tal-programm. Kif tasal nkunu qegħdin ukoll inħabbru dwar l-arrival tagħha. Bħalma dejjem għamilna aħna bħalissa għandna numru ta' miżuri stretti li qegħdin fil-post u dan ukoll sir l-assessment ta' kif inhu l-aħjar li dawn il-miżuri mbagħad jiġu rilaxxati bil-mod il-mod u wkoll kif ikunu qegħdin rolled out u allura mbagħad il-gvern ikun jista' jħabbar kif din ħad tiġi rolled out u anke x'ħajkunu l-prijoritajiet li jkunu qegħdin jingħataw. Semmejna wkoll il-ban fuq il-flights. Aħna għandna numri ta' pajjiżi fosthom kif semmejt inti wkoll Ingilterra li bħalissa għadhom qegħdin bħala red zones li kif semmejt qabel dawn ikunu jistgħu jiġu nies persuni li kienu jew ċittadini Maltin jew inkella għandhom residency permit, ġifi turisti bħalissa ma jkunux jistgħu jiġu minn dawn ir-red zones. Però aħna nkunu qegħdin nagħmlu assessment regolari kemm ta' xi jkun qed jiġri f'dak il-pajjiż li jinkludi wkoll il-positivity rate imma wkoll xi jkun qed jiġri bħala l-varjant. U għabbażi ta' dan l-assessment aħna nkun qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni ta' pajjiżi jekk għandhom x'imbagħad jimxu għal pereżempju amber zone. Xi ħaġa li qiegħda issa tiġi diskussa anke f'livell ta' Unjoni Ewropea hija l-Green Pass li dan il-Green Pass ikun qed iħares lejn dawk il-persuni li huma jkollhom diġà it-tilqim ikollhom żewġ dożi ta' tilqim u jkunu għaddew ukoll ġimmatejn minn wara li jkunu ħadu żewġ dożi l dawn ikollhom ukoll dak li jgħidulu il-Proof of Vaccination Certificate. U allura hemmhekk inti jkollok daw il-persuni li huma jkunu ħafna inqas ta' riskju meta huma jkunu qegħdin jivvjaġġaw. U dik tkun qed toffrilhom il-protezzjoni wkoll. U Malta wkoll qiegħda taħdem fuq dan il-Green Pass ukoll simili bħal pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea u tara kif l-aħjar ikun jistgħu jintużaw anke fil-pjan ta' kif għandu jkoll isir it-travel. Semmejt ukoll diversi entitajiet li bħalissa qegħdin jagħmlu l-enforcement ta' diversi liġijiet li ħarġu mill-Public Health Act. Bħalma kontu qegħdin taraw tul din l-aħħar sena konna qegħdin noħorġu diversi legal notices li dawn kollha joħorġu mill-Public Health Act li hija Enabling Act li din tipprovdi biex isiru rakkomandazzjoni biex joħorġu l-liġijiet u għabbażi tagħhom ukoll dawn il-liġijiet isir l-infurzar. Mill-Public Health Act ukoll hemm li bħala Superintendent tas-Saħħa Pubblika nista' nagħti wkoll id-Delegated Authority biex diversi enforcement agencies ikunu jistgħu jinforzaw huma. Infatti aħna qegħdin naħdmu flimkien bħala tim kemm l-Environmental Health Officers li huma prinċipalment responsabbli mill-enforcement, imma għandna wkoll il-Pulizija, il-Leza, l-AFM kif ukoll il-Leza li dawn kollha qegħdin għandhom id-Delegated Authority anke l-Malta Tourism Authority. Fuq rigward ta' liġi li tirregola wkoll in-numri ta' persuni li jistgħu jkunu f'residential properties, dawn l-entitajiet kollha għandhom id-Delegated Authority, però nfakru li dawn isir fuq rapporti li jsiru jew inkella jkun hemm xi suspett li hemmhekk għandek residenza fejn għandek numru ta' nies li jkunu qegħdin jinġemgħu flimkien.
Newsbook. Wara nofsinhar tajjeb Professur Gawci għandi ftit mistoqsijiet għalik illum. L-ewwel waħda tirrigwarda l-immunità tal-massa. Il-herd immunity tiġi kalkulata skont ir-rata tal-infezzjoni. U ntqal li f'dawn ix-xhur li ġejjin għandha tintlaħaq l-immunità tal-massa. Meta jingħad dan qed jiġi kkunsidrat ir-rata ta' trasmissjoni tal-varjant li hija ħafna iktar ogħla u f'dal każ kemm tefa' lura jew il-qudiem il-perjodu li fih ħanilħu l-immunità tal-massa. Mistoqsija oħra hija dwar il-varjant. Min dawk li qed imutu bil-COVID-19, minn meta ġie identifikat il-varjant ta' Malta tal-Ingilterra, kemm minn dawn mietu bil-varjant? Grazzi. Fuq herd immunity, nfakrukom, herd immunity taħdem mod fejn inti jkollok maġġor parti tal-popolazzjoni tiegħek li tkun imlaqma li dawn ikunu qegħdin jipproteġu lil dawk l-oħrajn li jkun għadhom ma ġewx imlaqma biex bekk inti dejjem tkun qed tnaqqas iċ-ċirkulazzjoni ta' dan il-virus. Il-herd immunity kif qed tajjeb inti tiġi affettwata ħafna fuq kemm dak il-virus li jkollok fil-komunità qiegħed jiġi trasmess. Aħna minn modelli li nħadmu minn barra minn Malta konna qegħdin naraw li l-herd immunity kien mistenni li jintlaħaq ta' 74% tal-popolazzjoni. Però wkoll bħalissa għaddejjin ukoll studji biex juru jekk inti pers li dawn il-varjanti li għandna l-mhux biss tal-Ingilterra li hemm għaddejjin internazzjonalment, infatti qed jissejħu bħala variants of concern, li dawn kemm huma ħajkunu qegħdin jaffettwaw ukoll dik il-livell li inti għandek tilħaq biex inti jkollok herd immunity. Però kif għaddejjin l-iktar ħaġa importanti hija li aħna nibqgħu nlaqmu dawk il-persuni bħalissa bħala priorità li huma jistgħu jkollhom l-iktar komplikazzjonijiet ħalli jekk aħna innaqsu l-ammonti ta' nies li jidħlu l-isptar u dawn il-persuni jmutu. Imma anke wkoll kif nibqgħu mixin imbagħad fetajiet żgħar hemmhekk imbagħad tibda tkun qed tressaq qrib lejn il-herd immunity. Fuq il-mwiet, bħalma nafu għandna kienu diversi persuni li mietu, l-maġġor parti tal-każijiet pożittivi li qed ikollna bħalma rajna 76% tal-każijiet pożittivi dal-aħħar kienu ġejjin min-naħa tal-varjant. U bekk inti tara li l-varjant qiegħed ikun il-kaġun tal-maġġor parti tal-każijiet. Net News. Nsellimlek għandi 3 mistoqsijiet għalik jekk ma importax. L-ewwel waħda, jekk ma importax nitolbok l-ammont eżatt ta' anzjani li għandhom iktar minn 70 sena u li għadhom ma tlaqmux. It-tieni mistoqsija, jekk minn sejra żbaljata, qed li fl-aħħar ġimgħa mietu xi 2 persuni minkejja ħadu ż-2 dożi. Dajta ħassibkom jew dal-ammont kontu qed tistennew? U l-aħħar mistoqsija jekk hemm xi ħsieb meta restrizzjonijiet se jibdew jitneħħew forsi xahar jew xarejn oħra? Mela, bħalma għedna aħna qegħdin ninżlu fl-istrateġija tat-tilqim bletajiet dejjem l-isfel. Infatti bħalma għedna wkoll li dawk il-persuni li għandhom il-fuq minn 80 sena issa laqamna l-maġġor parti tagħhom, tajjeb hemmhekk għandna ammont sostanzjali li diġà tlaqmu u li qabeż il-fuq minn 95% bħala tilqim. Pero wkoll bħalissa għadna għaddejjin bit-tilqim tal-persuni li għandhom bejn età ta' 60 u 79 years. U allura hemmhekk il-coverage rate għadha dejjem qiegħda tiżdied u nippretendu wkoll li bil-konkurrenza tajba li aħna qiegħed ikollna f'daw l-etajiet ukoll inlaħqu dak l-istess coverage rate li aħna qegħdin naraw fuq l-etajiet tal-fuq minn 80 sena wkoll. Aħna simili bħal pajjiżi oħra nkunu qegħdin nagħmlu monitoring ta' x'qed jiġri bil-persuni li jkunu diġà tlaqmu u xi jkun qed jiġri wkoll bl-eventwalitajiet li huma jkollhom. Mill-evalwazzjoni li għamilna rajna li meta kalkulajna b'dawk il-persuni li mietu u rajna wkoll jekk huma kienux diġà tlaqmu qabel dak il-persuni kollha li mietu sibna li kien hemm 6 persuni li mietu li wara li ħadu it-tieni doża. Però jekk tħares lejn dawn is-6 persuni sibna li kien hemm 3 minnhom li huma ġew pożittivi inqas minn 14-il ġurnata wara li ħadu t-tieni doża. Ġifi jista' jkun tkun ċirkostanza li hemmhekk il-persuna kien għadu ma benix l-immunità kollha jew inkella kien espost bejn l-ewwel doża u t-tieni doża.
Però mbagħad sibna wkoll li kien hemm 3 persuni oħrajn li mietu u li dawn kienu ġew infettati ħarġu pożittivi wara 14-il ġurnata wara li ħadu t-tieni doża. Ġifieri hawnhekk qed naraw li qed ikollna proporzjon żgħir ħafna minn dak l-ammonti kollha ta' persuni li diġà ħadu t-tieni doża li hemmhekk ikollok din l-eventwalità. Din hija xi ħaġa li hija mistennija. Bil-vaccines kollha m'għandekx 100% efficacy. U allura ġifieri ma jistax ikollok kull min tlaqqam żgur li mhux se jkollu komplikazzjonijiet jew inkella ma jkunx hemm imwiet. Jekk inħarsu lejn dan il-persentaġġ ta' persuni huwa ammont li huwa minimu ħafna u din tawgura tajjeb ukoll li inti għandek il-vaccine li hija effettiva ukoll biex tevita l-hospitalization u anke tevita l-imwiet. One news. Insellem lek Rose Gawci, qed jiġi nnotat li kif qabel kif ukoll wara li jirċievu t-tilqima huma bosta l-persuni li qed jikkonsmaw xi tip ta' paracetamol minħabba s-sintomi li jista' jkollha t-tilqima. Huwa sew li wieħed jagħmel dan u s-sintomi li wħud jesperjenzaw huma normali u naturali? Grazzi. Tem ngħidu li meta persuna jieħu t-tilqima dan il-ġisem tagħna ikun qiegħed jagħmel ir-reaction tiegħu għaliex ikun qed jaħseb li se taltaqa' mal-virus. Allura hija xi ħaġa normali li persuna wara li ħadd il-qima ħajkollu xi ftit side effects. Il-maġġor parti tas side effects li qegħdin naraw hija li jkollok ibbusija fil-lid fejn ħadd it-tilqima, tajjeb dan kwalinkwa injection li tieħu ħajkollok ċertu reazzjoni. Sintomi oħrajn li qegħdin naraw persuna jħossu għajjien jew inkella persuna ikun qed iħossu li anke jista' jitlalu d-deni. Allura rakkomandazzjoni hija li persuna jieħu l-paracetamol meta hu ikun ħa it-tilqima biex hekk ikun jista' jevita li inti jkollok dawn iċ-ċertu side effects. Tajb insemmu li dawn huma side effects li huma minimi, side effects li ma jdumux ġermen ġurnata jew tnejn u jekk inħarsu l-esperjenza li kellna matul din is-sena kollha naraw kemm ikunu kbar il-konsegwenzi li jekk inti timrad bil-COVID. U allura aħna qegħdin naraw li anke bħala il-konkurrenza tal-persuni li qegħdin jiġu għat-tilqim hija tajba ħafna u allura jfisser li dawn il-ftit side effects li qegħdin naraw mhux qed iżommu n-nies milli jiġu għat-tilqima. Malta Today. Hi, good afternoon, Professor Gauci. Our question is regarding the 60 to 69 age group vaccination system. Because we have people who have gotten the vaccine, who have gotten an appointment for the vaccine who are 60, and yet there are people who are 69 who still haven't gotten an appointment yet. Is there a system in place? Is it going by surname, by age? People are wondering whether there are people skipping the queue or whether there's a system in place. Can you explain that a bit for us? Thank you. Grazie Laura. Mela, bħalissa it-tilqim kifet għaddejjin bil-fokus tal-persuni li għandhom età bejn 60 u 79 sena. Dawk in-nies li għandhom il-fuq minn 70 sena qegħdin jingħataw bil-Pfizer jew inkella Moderna u dawk il-persuni ta' inqas minn 70 sena qegħdin jingħataw l-AstraZeneca. U allura hemmhekk għandek żewġ parallel programs li huma għaddejjin allura jista' jkun iva li jkollok persuna li għandha 60 sena u forsi rċivit l-invit qabel ma rċieva persuna li għandu pereżempju 70 sena għaliex inti għandek parallel programs li għaddejjin. Ftakru wkoll li l-grupp ta' persuni bejn 60 u 70 sena dawn huma grupp li huwa ikbar mill-grupp ieħor li huwa ikbar ukoll, allura għandek iktar nies hemmhekk ukoll. Tajjeb ngħidu li dawn l-inviti lil dawn iż-żewġ gruppi kollha qegħdin ħirġin. U allura nistennew li kull persuna li hu qiegħed f'din l-età fuq minn 60 sena f'dawn il-ġimgħat li ġejjin ħajkun qiegħed dejjem jirċievi l-invitation. Love in Malta. Hi, Dr. Gauci. A couple of questions. So firstly, once again, can you clarify when this reopening plan post 11th April will be announced? Leaving everything to the last minute harms many businesses and allowing them to plan for the eventual reopening at least a week ahead, or at least give them some time to prepare. So will they be given time to know when they're going to reopen? Secondly, many couples still have wedding plans on for this year. I mean, hopefully to resume after the 11th of April. Can you clarify in terms of photographers who are currently taking pre-wedding shoots and who will be taking wedding shoots as well? Is it okay for couples to take off their mask just to take the pictures at a safe distance from the camera and then put them back on immediately, or is this a finable offense? And finally,
a bit of an unrelated topic, but I'd like to get your opinion as Superintendent of Public Health to the cannabis reform that was announced earlier this week. Thank you. Mela, fuq il-reopening, l-istrateġija ta' kif u meta ikunu jistaw jiġu announced ukoll kif jiġu rilaxxati ċertu miżuri, dik imbagħad tiġi announced ukoll bħala gvern u anka bid-dettalji li jinkludu wkoll inti x'ħajjiġru wkoll minn ċertu events bħalma semmejt tajjeb inti bħala tiġijiet. Semmejtu ukoll fuq photographers, videographers, etc. Tajjeb nfakkarkom li fuq il-website tagħna hemm l-standards kollha li huma relatati ma' ċertu attivitajiet li kienu baqgħu għaddejjin, pereżempju tal-workplaces, simili wkoll ta' photographers, anke ta' videographers, etc. U allura hemmhekk wieħed jista' jidħol fuq il-website tagħna u hemm fid-dettall eżatti kif jista' dawn l-affarijiet jibqgħu għaddejjin ċertu modi fejn inti jkollok ukoll ċertu restrizzjonijiet li qegħdin fil-post imma anke kif inti tieħu l-prevention measures allura hemmhekk kollox huwa klarifikat. Fuq il-cannabis dan huwa bulletin fuq il-COVID u allura nifukaw fuq il-COVID. Malta Independent. Good afternoon, Professor Gauci. As you said before, there are 6 people who are fully vaccinated, yet they still died from COVID. Can you give us some more information about the specific cases? Can you tell us how old they were? Can you tell us if they were male or female? And lastly, there are people who have heard these news and they're feeling anxious or scared or discouraged to take the vaccine. What advice would you have for these people? Dawn il-persuni li 6 persuni li semmejna ma nistgħux nagħtu dettalji fuqhom għal xovja dawn huma numri li huma żgħar u jistgħu jiġu identifikati, però tajjeb infakkarkom li dan huwa numru li meta tħares lejn l-ammonti ta' persuni li diġà laqamna u li ħadu żewġ dożi dan huwa numru li huwa żgħir u numru u persentaġġ li huwa mistenni ukoll meta tħares lejn dak li qed jiġri barra minn Malta wkoll fil-numru ta' persuni li jistgħu jiġu affettwati u ninkoraġġixxi lil kulħadd li speċjalment l-anzjani li jieħdu t-tilqima għaliex it-tilqima hija l-aħjar mod li inti tista' tipproteġi lilek infusek. U anke persuni li huma jkollhom ċertu kondizzjonijiet bħal pereżempju persuni li għandhom l-immunità tagħhom li hija baxxa li nafu it-tilqim jaħdem hemmhekk imma ma jkunx qed jaħdem daqskemm jista' jaħdem f'persuna li hija healthy u għandha l-immunità, is-sistema immunitarja tagħha li hija tajba. Allura dawn il-persuni importanti ħafna li huma wkoll jibqgħu jieħdu il-miżuri ta' protezzjoni li huma ma jmorrux postijiet fejn hemm iktar nies li jibqgħu jużaw il-maskla jibqgħu wkoll jużaw il-hand sanitization. Ħalli bekk huma jibqgħu jipproteġu lilhom infushom avvolja huma jkollhom it-tilqim. TVM? Professor Gauci nsellimlek, li huwa dak il-grupp ta' nies illi ħajitlaqmu bit-tilqima tal-Johnson & Johnson. It-tieni domanda. Meta ħajbdew opera s-servizz illi persuna tibgħat SMS bil-mobile biex tagħmel appuntament għat-tilqima. It-tielet domanda, l-Iżrael qed jippjana illi jlaqqam lil nies ta' taħt is-16 sena bit-tilqima tal-Pfizer-BioNTech. Malta hemm xi pjanijiet dan ir-rigward u l-aħħar domanda, il-pjan oriġinali kien il-pajjiż jilħaq il-herd immunity f'Settembru. Il-fatt li fi Climax test it-tilqima għaddej brata tajjeb ħafna. Din it-timeline qed tresqu allura. Ħelħuha qabel il-herd immunity. Grazzi. Grazzi Glenn. Fuq it-tilqima tal-Johnson & Johnson din ukoll hija tilqima li issa ħad tidħol fil-programm tagħna la darba ta' sala u Malta u din tista' tingħata wkoll lil persuni li għandhom il fuq minn 18-il sena allura tkun qiegħda tidħol parti mill-programm ta' tilqim tagħna. Ukoll ġie mħabbar ukoll li ħajkun hemm sistema ta' persuni kif huma jistgħu jirreġistraw permezz ta' SMS, però d-dettalji ta' din l-iskema wkoll qiegħda tkun tiġi mħabbra iktar tard bid-dettalji kollha għal min tapplika u kif u fejn. Semmejt ħafna inti wkoll li l-Iżrael qegħdin jaraw kif ukoll pajjiżi oħrajn kif jistgħu jlaqmu il dawk issa it-tfal u adolescenti. Xi ħaġa ħarġet tajba ħafna hija li l-kumpanija ta' Pfizer-BioNTech diġà għamlu diversi trials u infatti waslu fil-phase 3 clinical trials li huma clinical trials li huma avvanzati fuq dawk l-adolescenti li għandhom età bejn 11-il sena u 15-il sena. U hemmhekk raw li l-vaksin tal-Pfizer-BioNTech hija vaksin li hija efficacy ħafna għolja tajba u hija safe ukoll.
U allura hemmhekk huwa xi ħaġa tajba li issa qegħdin naraw ukoll li eventwalment din it-tilqima li issa qegħdin nofruha lill-adulti ukoll il qudiem ikun nistgħu nofruha wkoll lit-tfal ukoll. Barra minn hekk ukoll bdew l-istudji fuq tfal li huma iżgħar ukoll. U allura hemmhekk qegħdin naraw avvanzi sejrin. Aħna bħala Malta dejjem insegwu dak li l-authorization li joħorġu mill-European Medicines Authority skont liema età għandek tagħti it-tilqim li qiegħed ikollna. Fuq il-herd immunity bħalma semmejna, hemm diversi aspetti li jaffettwaw il-herd immunity, però bir-rata maġla li għaddejjin ta' tilqim aħna diġà rajna li diġà avvanzajna b'numru ta' ġimgħat il qudiem biex aħna fir-rollout tal-programm tat-tilqim tagħna. U b'dak il-kuntest ta' tilqim, kemm huwa importanti li aħna nieħdu it-tilqim meta niġu offruti, kemm huwa importanti li aħna anka f'dawn il-ġranet għada hija festa, għandna il-ħadd li hija wkoll festa, kemm huwa importanti nappellalkom ejjew nkunu responsabbli biex kulħadd ikompli segwi l-miżuri li hemm fil-post. Rajna li permezz tal-miżuri b'responsabilità minn kulħadd jirnexxilna f'Malta wkoll bil-progress li għandna fit-tilqim, bil-progress li rnexxilna nagħmlu meta nsegwu l-miżuri li nniżlu n-numri bħalma rajna, ejja kulħadd jibqa' jingħaqad flimkien biex aħna nkun nistgħu nżommu numri baxxi. U minn hawn minn qalbi nixtieq nawgura wkoll lejt it-tajjeb lil kulħadd. Grazzi.